همون ایتی لیکسی جیتی نتفاهم وران. Konta tinfittex il-bajjat? Bravi, iva, il-bajjat, aħe, eżatt. Il-bajjat? Mela, probabli l-istess, kwerta din infittxu għahna. Għallu li ximkien għawnek, jgħot? Le, le, mux għaw jgħot, ta. No. Skont l-interess li ta' unij, naħseb li dak il-bi, para. Jena għabbatku ta'. Ximxie sera. Mwga rinċ, minġi. Xandek bżon? Allura li hawnhekk joqgħod ċall il-bajjat. Hom joqgħod labdu bajjat. Le, qed niġej mill għandhom għadha kif tatni dal-indirizz ara. Ma din New Street in Blondel Street. Mela, ħadżbal ta' skużani. X'ġara? Le le, tortijiet. Ħabbad fuq il-bib tagħkom biżbal ta' kollu. Din ma qed fittex forsi nistanajnek? Qed tiftax iċ-ċertu wieħed. ċali, tek-tek jgħidu l dan, bajjat. Għadni kif ġej mill-għand tommu, u tatni dan l-indirizz, imma skont ma tgħidli dan il-ġuvnot, dina New Street in Blondel Street. M'intix il-bot minn hawn, ta'? Le. Nirringrazzjak, ta', nirringrazzjak. Ta' xejn. Stenna, papa! Ejja mmorru ngħidu ċaw li l-Alex qabel ma mmorru. Mela, le, anzi ħan iġin ukoll, imxi. Alex, x'inhi tagħmel biki? Ma nistax ngħidlek. Kellek raġun ta' mhux hemmhekk joqgħod il-bajja, però sa femni eżatt fejn joqgħod. Jekk trid tiġi magħna. Le, papa, mhux illum, għax Alex qab ġitu ġusta żaq u qabel tgħaddilu ma se jiċċaqlaq minn hawn. Hux vera, Alex. Għandek bżonn xi għajnuna? Le, le, nirringrazzjak. Issa mhux aħjar immorru papa ħalli nsejfu l-bajjat. Bye bye sera. Ciao. Bye Alex. Għaliex qed toqgħod ngħidlek tagħmel darbajt? X'ġara? X'ġara? Ma tafx li l-issra qed tidejqumni. Jekk trid tpejjeb, mur fil-gallerija jew barra. Uff, xidwejja, ma li xirri doqgħod nirripeti l-istess diskors kuljum preċedi jien. Nżejt. Jekk trid tmut, mut waħdek, toqgħod wax li miegħek għamilli pjaċir. Mur fil-galerija. Mur fejn ixjaf jekk trid, basta ma tpejjeb li ġew ġew. Paul! Jo, x'tara, li trid, se tagħmel niżla? Ha, ħudi miegħek it-tazza bil-fingerprints, inżel għax ġej fil-galerija. Ġejt ma nistaħba jien. Thank you.
Waħda Franz. U ħallini wara nofsina ħammu nagħmel it-tej. Uwejja bostni waħda. So sorry, kemm tgħidu li naqra fejn hu l-bib ta' barra please għax intlift. Ja oqgħod tgħidulkom xi ħaġa fin-nofs, mela komplu se nsibu waħdi. Lucien, għajt l-Alex la jiġi lura li għata għandu żewġ files mhumiex iffirmati. Għada ngħidlu. Għada. Illum ċempel li kien se joħod għalif. Allura li ma tgħidlix. X'in ġejt biex ngħidlek, kont fuq it-telefon, mbagħad għalija ngħid rasi skużani. Mela ta' xibuha wieġ bikraħ il-mara biex ħadha li. Ma nafx, ma staqsejtux. Fideja għandi tazza u fuq 99% għandi il-fingerprints ta' Patrick. Jekk kienu hekk nistgħu inqablu ma l-fingerprints li sibna fil-bank. U di tazza minn ġibtuha? Kieku taf minn xi ġaddejna biex irnexxinna neħduha. Imma dan Patrick jaf li ħadtulu di tazza. Leda skulli le. Imma għaliex donni b'sart li jekset weġibni, intantu jkun fieru tittallini. Għaliex ser xera. Imxi sal-uffiċċju. Ġara, ser. Kif tistaqsini ġara? Mela ma tafx li ma tistax tieħu fingerprints ta' xi ħadd mingħajr il-kunsens ta' dak l-individwu. Dak li għamilt inti ssejjaħ ser. U fil-qorti jekk l-akkużat ikollu għafuk għattajjeb faċilment joħroġ il-liberat bl-iskuża li sarlu frame up. Imma ser, ħalli ngħid. Imma xejn Becky, diġà qed tilqol li għamiltu ħażin ħafna meta tħaltu tfittxu qalb l-affarijiet ta' dik hemm xiet li jisimha. Iva, inkriet. Inti Paul mettilix illi qed lek li għamiltu ħażin. Jidu li qedtilha Iva. Le, Paul tagħmetlix. Żgur metlekx, kemm minn għalija li għedlek? Eskużi, tasta mhux bil-minn għalik, jew qed li jew metlix. Ara ħallona ħankompli. Ma tistax tfittex qalb il-ħwejjeġ privat ta' xi ħadd mingħajr il-preżenza tiegħu jew tal-familjari tiegħu. Dik il-liġi ta' Malta u int Becky tittuqgħod għaliha trejt u ma trejtx. Inkella postok mhux fil-Korp tal-Pulizija ta' Malta, ftehimna jew le? Ħasra naf żgur li kemm Jason, kemm Ingrid u anke Patrick huma l-protagonisti tal-holdup, imma ma nafsi naqbad nagħmel biex nippruvah. Ara, għata fil-ħodu l-ewwel ħaġa x'għan jidħol il-kummissarju, immur inġib warrant ta' arrest. Ġibuhom hawn, noħdulhom il-fingerprints kif suppost, imbagħad inkunu nistgħu nakkużawhom. Hekk għandhom isiru l-affarijiet. Ok, sir. Robert, please, nistennewhom. X'jiġifieri nistennewhom hemm? Hekk sew allura, qiegħed f'dari u ma nistax nikol fil-ħin għax binti u żewġa għadhom mhux lesti. Kiekom inti xlestint, kienu jistennewk. Min jaf x'kienu jagħmlu. Issa għalha navvanza aktar fil-pregnancy tittu ħsibi jien sa. Għandek xi ħafna tgħidli. Ħa nara kemm għad baqalhom, ippermettili. Tiċċaqla kollox f'idejja. Daħlu nok. Rebekka, ejjew ħaniklu xi papa xi ba jistenna miskin. Ma jimpurtax ma jibdew minarna llum. Nibdew minarkom xi ġifieri, mela fil-ħax xi aħna mhux ġejjin flimkien kienna. Darba ġejjina. Dombilhom, please. No, no, no. About time. X'kont qed tagħmlu fil-kamra għall-ħin kollu? Konna għajma Robert, hekk toqgħod tispjegalek x'inhu qed jagħmlu fil-kamra tilħaq tiksaħ lek dik is-soppa. Ibda! Alex, allura
min tam il-ġurnata tiġri ma' Rebecca llum? Ħallini jien fakkarnix. U għaliex għamiltek? Għax ma jridx jaf dan jiżjed qal li ma jmurx ikun hemm xi ħadd jmiss li saqajja. Mela tista' titlaq mix-xogħol, taqbad ħabel u tintrabad magħha darba għal dejjem, my friend. But I wouldn't suggest it. Veru, Alex, din ma tistax toqgħod magħha ħajtek kollha. Inti għandek ix-xogħol tiegħek. Xi darba jew oħra se jkun hemm okkażjonijiet fejn Rebecca se tkun waħedha. Imma llum kienet sitwazzjoni partikolari. Ta' Patrick li qed issemmi Becky. U għadak il-wieħed. Li bedi jorkela saqajja meta qabad abu gawiċ. U jiena ma rridx nerġa' nitjeħ ċansi ħor żgur. Kieku llum qabad nibu għawiċ kelli lilu għall-est miegħi. Alla folja llum kien hemm Paul magħna, hekk ikun ġrali xi ħaġa dejjem seta' jkun ta' għajnuna hu. Jekk ma jimportax, laqqas il-Paul ma rridu missek. Meta jew jekk jaqalek xi ħaġa għandek lili, u l-ħadd iżjed fent. Loud and clear. Ġralek illum, is-soltu ma tagħmilx hekk meta nagħmilek xarek. Illum il-ġaħawn. Għandek rasek tuġak? Hawn. Ħbatta ma x'imkien? Ne, tifla tiġbed ħafna l-iskola. Ġiret xi ġlieda jaqgħu. Tifla tiġbed ħafna u issa hu ġaħawn. Iva, allura ma tgħidlix. Kieku ma saqsejtek x'in, laqas kont tgħidli. Lili trid tgħidli kollox tajjeb u ħażin. U min għid it-tifla gustuża, eh? Marelli xġu għandek, bil-modu xħajamilek id-deni. Daxkien, mur soldot jgħak tibor daqsek, inti? Ejja, jisa kull, ħalli tikber u titwal ftit, kull. Għedin tal-fer? Laqas xejn għajdli. X'kellek f'moħħok l-ewwel meta għatli l-rittaj minn ibdel il-lok tiegħi? Tajjart! Inti l-mama ta' sera? Le, it-tija tagħha jien. Nixtieq inkellem il-mama ta' sera jekk jogħġbok. Tista' tgħid lili. Ma jiena lill-mama ta' sera rrid. Il-mama tagħha mhix qiegħda hawnhekk. X'ċara ti? Inti sera. Iva. Dan nafek x'imkien. Rajtek kant il-mama ta' Becky. Fejn? Fil-party. Iva. Fejn il-mama tiegħek irid inkellimha? Il-mama tiegħi mejta. Skużani, ma kontx naf. Għalhekk għatlek biex tgħid lili, x'għandek bżonn? Jiena propjament ġejt biex nugżaw. Lili, ibdiet. Ma lili mhux hekk qaltli. Imma ibdiet. Le mhux veru, inġbidtilha xara. Le mhux veru. Sena ftit nista' nkun naf x'qed jiġri jien. Għax Katja qabdet li l-lanċ u rammetuli fid-dustbin. Ejja, mela għalhekk kellek ħafna ġuħ miskina. U jiena tal-jom li tliek ġbidtilha xara. Mela veru. Jekk rmitilha l-lanċ, kull waħda titti defendi ruħha hawnx.
Lura taqbadu tarmi la taħħa minna tinfeċ fċara xkun wahda. Ma dawna mux tfal skunzi taf, daw taq xifett l-om jamlu f'dak il-ħin. Bdiet titħaq bija, għax bdiet tkellim sew bil-Malti. Għarandix biex titħaq. Xie tittajt bija din? U għax kullħat għandu tijaw, u ħat mandu għalfej jitħaq bħat. Imma l-klassi kolla bdiet titħaq bija. Imma int batta minn xara, u mux ħat tiħor, wara terġa tamila, għax ħazin ikun għalik. Ara ħazin ikun għalik għaxejn. Sera mux ħat għamil ħagħuħra bħal din skur. Imma jekk tagħmel li xi ħaġa oħra jekk nerġa' nagħmilha. Sera kellek biżejjed issa. Issa t-tiflan kelli ma jien tibżax. Imma inti widdepil tiegħek ukoll, għax dan hemm nejsa fejn taqba' tarmil lanx ta' ħadd ieħor hekk. M'għamlitx sewwa ngħiduha kif inhi. U teacher. It-teacher taf dan kollu. It-teacher fejn kienet? It-teacher kienet. Sera. Biżejjed issa. Ara, it-teacher ħallija f'idejja. Għadha bur inkelli ma jien. Għamilt wiegħda biex ikkonvinċejta tibda tmur l-iskola. Qed nafżak, min issa ħalli lilek tisfrattajli. Ara ma tmux terġa' tagħmilha din għax brasek idur. Aha, ġibtulkom il-warrant tal-arrest. Intom tistgħu tmorru għal Jason u għal Patrick u l-Ingrid ħalluha fidi. Tlaqna Paul. Becky. Ajdi ser. Tfal, m'għandix għad, imma nista' nissopponi xi ġifieri meta xi ħadd ikun qed jistenna tarbija. Uħsib tiegħek innifsek u tagħmilx iżjed minn liem issek. Grazzi ser, napprezza ħafna kien li qed tgħidli. Uħsiba, Paul. Aħjar tgħidilha biex tieħu ħsiebi, għal se toqtonni bl-inkwiet. Imxi, Paul. Morru. F'xi bżewalija dan aħħar, l-ewwel il-kummissarju qalli dan diskors issa l-ispettur u int Paul tibżalija. Imxi Becky, titlif żmien. Sera, isma' law. X'ġara? X'ġara. Ma taf x'ġara? Iġġilek l-iskola rġajt inti jux. U ta' kif li ma tajli xejn, dik il-mara qatli b'kollox. Dak li ġara ma kienx tortija. Ta' żgur. Inti qatt ma jkun tortija għal jbirkek. U issa mort issib tifla kwita wkoll. L-inti jekk tagħmel, ma kulħadd taqbad. Daqqa tiġi tajli taw daqqa fuq rasek. Daqqa li qattawlek il-pitat. Mela nasa nibqgħu sejrin dejjem hekk. Int qatt ma żommi għaj dejjem kontrija. Mhux inti dejjem taqla li kwiet, xi tidni nagħmel lili? Anzi tajt xejn għax quddiem dik il-mara defendejtek. Imma lajġi l-papa nugżak taf. Nugżak żgur mhux forsi. Alla volja, dak qatt ma jagħtikas ta' xejn. Iċedilek biss dak jaf. U għalhekk tagħmel li trid inti għax dejjem isib xi ħadd iċedilek. Kiekol mamma kienet għadħajja, kienet mhux tkellem lit-teacher. U tinduna li ma kienx tortijaj, imminn, hin. Jiena minix ommok sera. Jiena kull marritu li inti tikber u ssir mara ta' karattru tajjeb u sod, ta' kull marrit jien. Il-mamma kienet tajli minn itik tieħ, hekk kienet tajli. U inti donna kanka minn ma jagħtikx, tfajjarin ukoll. Ara samur f'kamartek u wara ma terġax tagħmel ħaġa oħra bħal din għal darb'oħra, żgur ma tagħtihx lixxa. Mur, għalma, iġri. Għadni hu gost li d-deċidejt li t-inqas suġġeriment tiegħi. Goslet il-mama. Ma, kif mort fil-ġnida? Ma mhux iġġielet. Ene, mela x'mort tagħmel? Jiena mort nieħu sodisfazzjoni. X'għatlek? Jiena ma nħalli l-ħadd jagħmel li jrid bija. Laqgħas b'xi membru tal-familja tiegħi. Se naraw terġax tiġi tiġbdilha xara. Lesta. Allora, x'għamiltilha? Jien ġejt għarmil li kont turinix li l-nnifsi. Le, mhux għar kieku. Ċera, moġbitek xinju l-ok tijaj? Le, le, mux moġbitnix, differenti. Izabel, ja għawa minn t-lixu wahda? Ta' tix kas il-mama, dik għadda taħseb għal-antika. U diġaqlek, l-antiki jibżaw mil-bidlit. Trid tara issa? Naħseb aħjar naqta l-ġudizzju jien. Għax il-ħarsa tal-mama ma tantx oġbitni. Taram! Toġbok? Ma nafx. Nispera li noġbu lil-Jason hekk. La sejra Alexa hekk mikxufin, toġbu żgur il-tip ta' raġel li hu. Ma, ftakar li fuq żewġet titkellem. Bil-mod,
لا دورين عمل شامل وزباليا كم زباليا زوجي يبقى ولاد ننهبو كل كلمة كيرا لنسمى كونتراتيهو توجه لقلبي سمعتا؟ انت اللي هارس كنت واحدة من تكانا شكيكو بزيت وتقولش التوالي سلك مياي انت ميشيل عمل تريد حيتكي ورا كلوش يك تتبرلورا مور إما يك يعمل لك الاستاس ترجعش تجي عندي عش تكون جبت لفاريد بديك يك عندك تجنبلو بش يجي عليك مور وجنبلو انفطير راس هنا طيبة مور ميشيل ميشيل كيف انت؟ طيبة تستطيع تجي عليا؟ إسا استاس ميشيل انت جاية لورا دايم؟ اك نسبة راينا ليكون على دايم إسا نرى بالدستين شاندو لاستالين أراني جاي تينين باكيا؟ لا يين ما يريد كلش ناقصة من دي الكونجيلياتيون يا شنب زقور لي مسدوم امشي نينك يين ين لي لك سأسيد في الفات أيا Ingrid, how are you? Shu hada din shamlet? Ingrid, how are you? Es safina fina u eda, ma jina umma, għandi tit nkunna f'xamlet. Porta tajtela. St. Joseph Woodworks ta' Bidney Road Zabbari fakru li huma jagħmlu kwalinkwe xogħol ta' balavostri kien fuq stil antik, stil modern u anke turġien fit-tont. Jaħdmu wkoll amarak, ċejjen u bibien. Prezzijiet tajbin għall-but ta' kulħadd. Għal stima ċemplu 672283666610. Aħna nfittxu dejjem prodotti ta' kwalità għalhekk nixtru mingħand Chemimart Perfumeries. Insibu varjetà ta' toiletries, body care products, shampoos, hair brushes u hair ornaments, oral hygiene u tooth care u hair treatments ta' Alberto VO5 TCB. U bilba fost oħrajn. Għażla kbira ta' gift sets, nuċċalijiet ta' xemx, vanity cases, electrical appliances, thermoskin range u range vasta ta' hair colors bħal VO5 u bilba herborist. Fwejjaħ ta' ditti rinomati bħal Calvin Klein.
Kif xamilt? You like? Ħafna. Provajt nagħti new look li nnifsi. Forsi issa ma jkollok xarfej tmur tfittexni soħra. Xe? Ja biċċata! Ma jgdmu! Laqqa sirrid nemmen li l-istess Michelle tiegħi. Immorru. Mhux id-darta? Mela fejn? New look? New way of life. Imxi mmorru neħdu buzz. Xi dajt? Fej sejri? Se jagħmlu? Sejri jiddevertu kif jagħmlu żgħażagħ. Ma ħallihom ħajmorru. Imxi ħanaraw x'għandna x'nagħmlu aħna wkoll. Dil ma sibx parking godem il-bib, kara wisa. Ma nafx jistax ikun, Jason. Imma qed inħossni li sirt inħobbok iktar milli meta żewġna. Saħjar. Ma nafx kemm nagħmel sew, ta' ngħidlek kliem bħal dan. Imma veru għandek ħabta kif iġġemna n-nisa warajk int. Dejjem ikont. L-ewwel darba li rajtek niftakar qisu l-bieraħ. Kienet love at first sight. Ma nafx ispella għandek fuq in-nisa int. Iktar ħaġa importanti li nnexi li nġenan lilek warajja. Inħobbok, Jason. Anki jien. Ħafna, Michelle. Iżid mill-li taħseb. Xaw barra. Barra Carmen, xi tħares mill-Persjana. Ħasbek li ma nistux naraw għandi kun. Tħares, so what? Carmen! Rajt nimbusa l-mara? Ħana ġa mbusa, tafi jekk ma rajtniex. Jason. Jason. Ġew għalija. Għalik, mela veru għamil xi ħaġa ħażina? Mela sewwa kienet qalt li Doreen? Sali hemm. Imma għaliex ma tlix għajt? Konna klowstant. Qatt li tant affarijiet fuq id-dnejja li qatt ma kont qatt li qabel. Għaliex biżgħajt tgħidli li tħares ċirku vizzjuż? Ħsibt li kieku kont tgħid li kont se nħobbok inqas? Ma kienx il-mument li ngħidlek. Issa se nagħmlu. Jekk trittejni, mur, u żommhom kemm tifraħ bid-diskors. U int? Jien sem Murat Patrick. Patrick? Patrick minnu? Jgħu dak li kien jaħdem miegħek? Iva dak hu. Imissa m'hemmx ħin spjegazzjoni. Mur u għamel dak li għatlek jekk trittejni. Ta' skur li rid ngħinek. Inħobbok żewġ. Jason, anki jiena. Anki jien inħobbok. Għamilt x'għamilt lili se sibni dejjem warajk. Mur, ħallihom f'idejja. Issa nittrattenihom kemm nista'. Jason! Oqgħod attent. Ġejja l-mara tiegħu. Forsi tgħidilna jif ejjed. Skont kemm tkun lesta li tikkopera magħna. Għandkom żan xi ħaġa? Ma raftniex Michelle. Ta' skur li għaraftek. Jason fejnu? Ħabbattu ma fetħilkom xi qgħu. Suppost li hawnhekk qiegħed.
Forsi għaduri jieta, daka meta jorqot fil-font laqqas jekk poġġilu bomba ma jismaha. Għan fittex iċ-ċwivet, tuni minuta. Postlaw id-din. Iċ-ċwivet għad fittex? Iva, da zgur. Għazibom lokin, tujt? Nele, memx għalfejn. Għazibom lokin, istma minni. Issa importa tiftaħ. Jason! Jason! Għamur nara jekkux iħad fil-bedrum, ta? Donna qed toħodha bil-lajma posta. Taħseb? Donna qed tagħmel hekk għax hu mhux għawqijat u trid itellifna l-ħin. Mhux hawnhekk qiegħed ta' imma appik li jiġi. Itlu nagħmlilkom ftit tej sakemm tistennew. X'għatlek? Minn tantx qed titlu, ta' nagħmlilkom ftit tej, fostennhom naqra. Inżelija ħatara li l-għed nifsak għoddim il-mera. Kemm inti brava? Mxibjista. Tal-karnival, din is-sena kan nibsuwa ma' mita prinċipessa. Tik mux il-libsa il-bistinċi seba snin ilu. Dik kontajti li biex najmija u zammejta ġol kaxxun, ettara ġejna bżonna. Imma tqox tiġri bija mad-dar kollha ta' issa x'tieħu xi ċmajra. Neħħeġ il-flok ta' taħt ukoll. Quddiem il-mera nista. Quddiem il-mera iva. Imma stenna naqra ta', hawnhekk nagħmlu nirranġaw ilha din tubletta hawnhekk ara. Tara fejn? Iva. Kollox sew, issa ejja ħa nagħmlu shopping list forsi mmur nixtri xi ħaġa mis-supermarket wara nofsinhar. Ġejja. Naraw, jekk bdi tiġi x'aħjar, eh? Ekka naqara kemm sabiħa l-pupa tagħna, eh? Ettara, dil-parrokka mill-basement ġibta. Kien hemm xi tliet oħra jiġru wkoll, din l-aħjar waħda li sibt. Tajjeb, tajjeb. Mhux aħjar imorru nagħmlu dik ix-shopping list. Inti tista' toqgħod tilab ta' pupa. Għalib baħalna? Bot wieħed fadal. Isabel, tara int minn ġi? Iva. Yes. Is-Sinjura Dorin Camilleri jaw? Iva. Għajti laftit jek joġbok.
intom minn intom? Għajdi laqa social worker mid department tal-ħarsin tal-familja. Toni minuta ċans. Minġi? Aħjar teġijent u tara naqra xie jridu. Għala minġi? Ara naqra jien għandi żewġ tfal u xorta rid nagħmel ix-xogħol kollu jien. Sinjura Dorin Camilleri? Iva, jieni. Naħseb aħjar nalaq naqra l-bib biex nitkellmu fuq dan. Iva, għalqu imma. Jimporta tgħidli minn intom. Jiena social worker mid-dipartiment tal-ħarsien tal-familja. X'inhu? Naf li dan jista' jkun ta' xokka lik, imma għalissa hija oħt Katja. Katja hawn? Se toħdu ili? Le, ma jistax ikun. Min ix nemnek li din oħta? Li qalu li l-familja tagħha kollha mejta kienu? Din mhix oħta! Għajdila, għajdila li minti ġoħta jint, għajdila, għajdila! Katja? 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 Għanna, għanna dokumenti kolla maħtieġa. Ma badni xo ġejna għamnek bl-amment. U jina nafli Katja hija kontenta ħafna għandek, imma kinti taqbel miħaj li moħta tkun aktar kontenta għax hija demma u tal-istess nisel. Le, ma toħduwiex! Ma toħduwiex dik tagħna! Għajdilhom intu kolli dik tagħna, għajdilhom! Mhux intom tajtu lna, x'intu toħdu lna lura iżgħa! Dik tagħna, tagħna! Kont taf minn dejjem li Katja kienet biss taħt il-kustodja tiegħek, dik mhixi biċċa proprjetà, aħna qatt nagħmlek. Jimportet mu tajtilha l-Katja kjoġbu. Liam, jekk terġa' tagħmel xi serqura fuq xi anzjana, ingarak il-barra u mhux sib minn sejħa l-omok miegħek. Ma! Imma xejn! Inta mill-biss, dak li ngħidlek jien, u daqshekk! Ara jien ukoll b'min kelli nitwekka. Għandi lilek u lil sieħbek, moħkom biex tieħdu ridni f'idejkom u ħlif tagħmlu serq il-balali mintomx. Imma Jason, għall-kuntrarju, lanqas dak li nqabdu jiem hu kapaċi jagħmel sew, ma m'hemmx ninsib li xi ħadd sura jien. Umur nagħmi. Ħatma bagħdek. Oqgħod hemm ħammur jien. Se nibdew minn issa. Ħa naraw jekk intix kapaċi tobdi l-ordnijiet tiegħi. Diġà għadlek u nerġa' ngħidlek. Mal-ewwel nuqqas ingarak il-barra. Minix bżonnok. X'ġara? Kont qed inqatt ta' nofs nara ma' Michel, kont qed nirranġaw l-affarijiet ta' bejnietna. Meta wasalna lura sibtu l-pulizija mal-bib. Rawk? Le. Imma taħseb li ġew biex jarrestawk? Ma nafx. Ma nistaħseb tibda raġuna fi ħajkol il-pulizija wara bibi. Issa sew, issa ġew hawn. X'ta nagħmlu? Ma nafx. Tieni ġanx naħseb trid? Liam! Ġa. Jew inċedu, jew nippruvaw naħarbu. X'ti preferu? Naħarbu. Naħarbu hekk minn taħħalhom? Edhom wara l-bib mhux qed tismgħu is-sireni? Fejn se mmorru? Għalmellu nieħdu ċans. Ma jkollniex rimors li ma pruvajniex. Aħjar le, inċedu, forsi ma jimxux ħażin magħna. Taħniex, nagħmlu x'nagħmlu. Dawk se jismgħu ta' sla kriminali. M'hemmx differenza. Ma naqbilx, ma mhux billi tgħid taħrab hekk fid-dawl tax-xemx. Liam, inti x'taħseb? Naħarbu. Tnej kontra wieħed. Inti ġej? Le, morrulkom, good luck. Għamel int mela. Itlef tilhom. Tlaqna.
Tabu se jiġri, segu l-episodju li jmiss għada fl-istess ħin. Ġili jiswi li ħab